F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Nelly, inti lesta biex nibdew? Aħna lesta biex nibdew prime time tal-lejla. Il-lejla ħanlaqakom ma' artist li state is komplut. Ħanlaqakom ma' Sean Borch. Sean huwa attur, mużiċist u kantant. Sean kien ir-rebbieħ tal-Anja tal-Poplu 2021 bil-kanzunetta Fuq l-Iskaffa. Sean huwa wkoll mużiċist, fil-fatt huwa violinist, talent li wiret minn ommu. Lil Sean is-sena li għaddiet rajnieh f'dik il-produzzjoni teatrali li ġiet meqjusa bħala l-produzzjoni tas-sena, it-Teatru tal-Miskin. Il-lejla Sean ħajoħodna minn wara l-kwinti ta' din il-produzzjoni tant infaħra. Ħanniltaqa' ma' Sean minn hawn ftit ta' sekondi oħra. Prime time jibda issa. Tlaqna Nell. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Serata tajba u nilqakom għal prime time illum il-11 ta' Jannar, illum l-ex Prim Ministru Taljan Matteo Renzi jiċċelebra l-birthday. Ħafna dawk li jiċċelebraw fi Jannar kollha jikkummentaw li jixtiequ li jiċċelebraw il-birthday f'xahar ieħor. Ifhem, ma tantx ittihom tort, għax ovvjament wara ċ-ċelebrazzjonijiet tal-festi kulħadd xi ftit jowwisq ikun xeba jiċċelebra u allura forsi jsibuha diffiċli biex isibu ħbieb biex jiċċelebraw magħhom il-birthday. Il-mistiden tiegħi tal-lejla għal naqra ma jaqax f'din il-kategorija, fil-kategorija tan-nies li jiċċelebraw fi Jannar. Miegħi il-lejla attur, kantant u mużiċist, Sean Borch. Is-sera ta' tajba kif il Sean? Tajjeb ħafna, Grazzi tal-li ċettajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek, jiena ħammur f'posti għal naqra ma taqax fil-kategorija ta' Jannar. Vera. Suppost kelli nitwiret f'Jannar jien ma stajx nistenna tgħidli ommi. Ġitek tajba, x'fi żmien il-festi tiċċelebra, le? Eżatt. Fid-29 ta' Diċembru. Sean, ħanoħodlok id-dettalji biex nirreġistra jiena tradizzjoni ta' prime time. Mela le. Isem ikun jom? Sean Borch. Sean Borch. Data ta' twelid? 29 December. 29 ta' Diċembru. Fejn itimwieled, Sean? Naħseb fejn wilet kulħadd hawnhekk l-isptar. Pieta. Residenti? L-Isla. Isla. Professjoni? Professjoni tiegħi jiena artist, mużiċist u attur u kantant u professjonist. Jiena ndeskrivejtek bħala artist komplut. Grazzi. Sean, is-sena li għaddiet inti kont parti minn dik il-produzzjoni li ġiet imlaqma l-produzzjoni tas-sena. Ekku. it-Teatru tal-Miskin. Sfortunatament b'mod personali ma kellix iċ-ċans niġi narakom. Hekk iddeskrivi li naqra xi tlift. Kif tiddeskriviha t-Teatru tal-Miskin? Naħseb kienet esperjenza li ma bħala qatt ma saret hawn Malta. it-Teatru tal-Miskin huwa musical bil-Malti u naħseb, at least to my knowledge, l-ewwel musical li tratta fuq issues purament ta' LGBTQI+. Huwa musical dwar villaġġ ġo fit-Tizzjus li jismu Ħalfern fejn tal-linja ma tgħaddix. Allura dan il-villaġġ hu maqtuħ mid-dinja kollha. U f'ġurnata bħal oħrajn jasal karru bi 3 buffi. U jien kont wieħed mill-buffi u mill-buffi jirrakkontaw storja ta' tfajjel li libes takkuna roża f'dal-villaġġ u jisa l-istorja tfaqqa minn hemm. Meta bdejtu taħdmu għat-Teatru tal-Miskin il-ġimgħat ta' qabel, għaddilkom minn moħħkom li kontu se tirċievu dik il-kritika pożittiva kollha li rċevejtu? Najtarija, jien kont naf li konna naħdmu b'materjal speċjali, però qatt ma tkun taf kif how it's going to be received. Tifhem il-general public, imma kienet xi ħaġa sabiħa ħafna u ovvjament ittik ħafna sodisfazzjon, and I'm very proud of it. Sean, ħudna naqra minn wara l-kwinti. Ftit minuta qabel ma kienu jibdew il-wirjiet, lilek personali kieku ġejna wara l-kwinti x'konna nsibuk tagħmel. Kif tipprepara ruħek? Jiena persuna ansjus ħafna fil-fatt qabel ma jibda show, kwalunkwe show nkun nervus ħafna. Imma kieku ssibni nagħmel ħafna warm-ups tal-vuċi, ngħaddi naqra l-linji, imma
xi ħaġa li dejjem nagħmel, eżatt qabel ma nitla' fuq il-palk nagħlaq għajnejja nieħu nifsil ġewwa u niftaħ għajnejja u nħares lejn idejja, nħares il-kostum, inħoss il-kostum u t-texture tiegħu u hekk ngħid alright, jiena minn Sean, issa jiena dan il-karattru. Inti wkoll mużiċist Sean fil-fatt iddoq il-violin. Il-mamma ddoq il-violin le wkoll. Ekku. U għandek memorji sbieħ tagħha tifel aktar għad-doq. Ekku, fil-fatt jiena trabbejt mur il-rehearsals ma' ommi kont vera naffaxxina ruħi għax jiena ommi mużiċisti differenti ħafna. Ommi kienet tagħmel ħafna xogħol ma' orkestri differenti. Jiena iktar naħdem ma' bands u fil-qasam tat-teatru. Imma ta' dik l-età kont naffaxxina ruħi dal-ħoss li kienu qed jikkreaw dan nies u ommi kienet tuħu ħafna paċenzja bija, jena jdu hekk. Sean, illum il-ġurnata, meta titkellmu inti u ommok, ovvjament it-tnejn mużiċisti, il-konverzazzjoni taqa' fuq il-mużika. Hija naħseb il-mużika hija xi ħaġa li dejjem nitkellmu fuqha b'xi mod jew ieħor. L-ewwel nett hija l-karriera tiegħi allura meta saqsini x'qed tagħmel dejjem. Ovvjament tibda tiddeskriv. U naħseb ovvjament il-fatt li wkoll għandha għarfien dwar il-mużika jekk hemm il-darba titkellem fuq ix-xogħol tiegħek ħadd tħoss naqra iktar forsi sentiment jew naqra iktar kapaċità tkompli l-konverzazzjoni minn ħadd ieħor li mhux involut fil-mużika. Ekku, I mean, naqsmu ħafna esperjenzi fl-imkien. Meta kont ħafna żgħar, fil-fatt kont għadnet nibda, kienet iddoq ħafna u jiena kont dejjem dejjaqa biex toħodni ndoq magħha, allura biskirat il-mara kellha titwekka b'xi 12-14-year-old hekk u dejja. U mhux tal-li kienet toħodni magħha, tal-li kont dejjem nibgħatha tartu jew nkun libes il-qalzit il-ħażin u ma nkunx nilbes iż-żarbun iswed, ġifieri. Sean, ma nafx hekk sejjer żball, però minna li darba kont rajt xi artiklu fej il-violin ġi deskritt bħala strument vera sensittiv. Sensittiv ħafna t-temp u għat-temperaturi, jux. Ekku, fil-fatt per eżempju meta tkun isħana, jew meta jkun hemm ħafna bart, l-istrument jibda jiskorda. Imma naħseb l-iktar gigs challenging li kolli huma dawk tas-sajf jew ta' wissu. I mean, darba kont qed indoq ġo festival pjuttost kbir. U daqshekk waħda mill-kordi skordat li kompletament. Bisħana, bit-temperatura. Għamlek waħda kara boing. U f'okkażjoni bħal dik, imbagħad biddilha l-korda jew trid teqbad. Le ma jkollokx ċans, ikollok bażikament iddoq l-affarijiet kollha li tipikament iddoq għaw isfel fuq il-korda ta' qabilha imma kollox hawn fuq. U iktar ma titla' fuq, iktar ma tibda tirriskja. U kif jgħidu bl-Ingliż show must go on. The show must go on, mela. Sean, ħaniħdok lura fis-sena 2021. Inti bil-kanzunetta tiegħek fuq l-iskaffa rbaħt l-anja tal-poplu. Ekku. Ma nkunx żbaljat jekk niddeskrivi l-lirika tal-kanzunetta bħala lirika profonda, le? Iva, l-Anja tal-Poplu kien l-ewwel festival li ħadd sehem fih bħala parteċipant, ħdimt fi festivals qabel ma bħala mużiċist u backing vocalist. Il-lirika kważi ġiet b'ċikka kont qed niddiskuti mal-kompożituri tad-diska forsi x'tista' tkun id-diska u dak il-ħin kien iż-żmien tal-Covid. U fuq l-iskaffa ġiet għax hija metafora għall-affarijiet kollha li nħallu fuq l-iskaffa, l-emozzjonijiet tagħna jew anke inti bħala persuna, jiġifieri minn hemmhekk ġiet minn żmien fejn kulħadd kienet iżomm ħafna l-ġewwa għax ma kellniex iż-żwok li noħorġu. Mill-versi kollha tal-kanzunetta, mill-versi kollha tal-lirika li mhu l-favorit tiegħek u għaliex? Fuq l-iskaffa fil-verità ħabba dir-raġuni jiġifieri għax meta tibda taħseb fuqha aħna nżomm ħafna affarijiet fuq l-iskaffa u and sometimes it's not healthy, jiġifieri. L-għażla tajba veru. Sean, fadilna l-aħħar 30 sekonda. Għadna kemm nibdew is-sena l-ġdida, x'qed tistenna minn dis-sena? Qed nistenna iktar mużika, iktar teatru u nispera li jiena nħossni grat ħafna li nista' nsejjaħ dan ix-xogħol tiegħi, naf li hemm ħafna min-nies li jixtiequ jiena wieħed minn dawk il-fortunati li nagħmel lejxin tiegħi. Minnu allura hekk ninsab grat u nispera li nkompli naħdem. Sean, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi llejla, għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi hawnhekk. Ħadd titlaq minn hawnhekk b'ħafna tom it-tajbin għax fil-fatt grazzi għal jogiti
Għalik għandna selezzjoni ta' tejjeb naturali biex talaq il-ġurnata bl-aħjar mod. Grazzi għal koljox għalik għandna wkoll selezzjoni sabiħa ta' authentic Greek yogurt tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek toħroġ toma perfetta biex taffronta l-ġurnata dejjem bl-iktar mod enerġetiku u bl-akbar konċentrazzjoni għalik għandna vitamini berokka kif ukoll biex tidħol fil-fitness routine tiegħek għandna lik membership fi Sky Spirit Fitness Lounge biex ovvjament inkunu ċerti li din is-sena tibdejha bl-iktar mod enerġetika u bl-aħjar mod. Grazzi ħafna. Thank you very much. Tas-serata tajba. Grazzi tal-istadina. Memxinniex kif jgħidu bil-Malti. Ekku. Grazzi u s-serata tajba. Grazzi. Lilkom il-telespettaturi ħeġġiġkom teqpaw hemmhekk ħammorru l-waqfa żgħira ta' reklami kif niġu lura ħanrabu kontra 30 sekonda ċans tagħkom li terbħu l-flus cash. Għandek it-tarbija bimnieħer imblukkat, Sterimar Blocked Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma baħar, jelimina l-konġestjoni fl-imnieħer ta' trabi biex ikunu jistaw jieħdu nifs aħjar. Għalhekk il-maġġoranza tal-ommijiet Maltin jażlu Sterimar għall-olidhom. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-folliet li ssib mal-prodott qabel l-użu. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. Do you need to print some stuff? Do you need it to look great? And let me guess, you need it very, very fast. At Logo Express, we can print anything for you in less than 24 hours. From menus, tickets, brochures, flyers, or any other promotional items, we got you covered. Oh, and did I mention that we also print on t-shirts and roll-up banners? We've shortened our name, so you can say it fast, really fast. Best Deal Properties. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopomima ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopomima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopop friski Ommima. Soup so good, everybody wants some. United Colors of Benetton. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal Prime Time wasal il-ħin biex nagħmlu kollegament mat-tabiba ta' Prime Time, Dr. Kristen Bohaġar. Jiena Kristen Bohaġar u se nirrispondi għal mistoqsija għandi nieħu vitamini jekk jien diġà b'saħħti. Mistoqsija tajba. Il-vitamini għandhom funzjoni importanti f'ġisimna. Dawn jgħinu biex ġisimna jaqdi l-funzjonijiet tiegħu bisħieħ. Il-vitamini nġibuhom mill-ikel li nieklu u ġisimna ma jipproduċix biżżejjed biex ilaħħaq mal-funzjoni tiegħu stess. Jekk tieħu dieta bilanċata, ġifieri tinkludi laħam aħmar, laħam abjad, ħut, ħaxix u frott varjat, legumi u ċereali, il-probabilità hi li m'għandek bżonn tieħu ekstra supplement tal-vitamini u tixtrihom minn l-ispiżjar jew health shops. L-ikel frisk u mimli vitamini, pereżempju il-larinċ kollu vitamin C, ħut u laħam huwa kollu vitamin A u vitamin B. Il-ħaxix aħdar bħal broccoli, spinaċi, kale, dak għandu ħafna vitamin K. U jekk noqogħdu ftit fix-xemx,
ġisimna jista' jagħmel il-vitamin D. Issa il-verità hi li ftit huma dawk in-nies li dejjem isegwu dieta bilanċata, allura tajjeb li nieħdu supplementi tal-vitamini, speċjalment meta nkunu għaddejjin minn xi żmien hektik jew stressanti u ma jkollniex ċans nippreparaw ikliet tajbin u bilanċati. Interessanti hu li ġisimna iktar isiba faċli jassorbi vitamini li ġejjin mill-ikel milli dawk li ġejjin mis-supplementi. Issa hemm żewġ tipi ta' vitamini, dawk li huma fat soluble, jiġifieri jiġu storjati fix-xaħam tagħna, dawn huma A, D, E u K. U dawk li huma water soluble, bħal vitamin B's u vitamin C. Importanti li l-vitamini, is-supplementi li nieħduhom skont kif jgħidilna t-tabib jew spiżjar u ma neħdux iktar milli suppost. Jekk inti pregnant, importanti li ma tieħux supplementi ta' vitamin A għax dawn jistgħu jkunu tossiċi għal tarbija fil-ġuf. Issa, biex immorru lura għall-mistoqsija, iva tajjeb li nieħdu supplementi tal-vitamini, imma tajjeb ukoll, tajjeb aktar li nippjanaw l-ikliet tagħna u nvarjawhom b'ikel varjat u frisk. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. Fior di Vita. If it's cheese, it's Fior di Vita. Għal kontra 30 sekonda u ritna jackpot ta' 210 euro mill-ġranet li għaddew. Jekk jaslu 5 risposti tajbin, dan il-jackpot jintrebaħ. Infakrek li jekk inti trid tirreġistra fil-parteċipazzjoni tiegħek f'din il-logħba, trid tibgħat SMS fuq in-numru 50612100. Is-sera tat-tajba minn hemm? Hi, Janice. Janice, li ma setta domandi tixtieq mill-1 sal-10? Number 5, please. Is-set numru 5, blażla tiegħek. U bis-set numru 5 l-jackpot ser jiżdied b'25 euro. Morna pass il-qoddim 235 euro. Għandek ċans terbaħ. Il-30 sekonda tiegħek ġentel u issa awguri. 3, 2, 1. Stephen King, awtur popolari, x'nazzjonalità hu? Amerikan. Proset. Ħelu Malti fi żmien il-karnival jibda bil-P. Bil-P? Iva. Prinjolata. Proset. Kemm il-ċerf ta' Santa Claus għandhom isimhom jibda bid-D? 2. Ħażina. F'liema xahar tiġi ċelebrata l-Festa tar-Repubblika f'Malta? Settembru. Ħażina. Bufala u burrata huma kollha tipi tal-imaġobon. Min għandek rid nisma' mozzarella, rid nisma' l-Repubblika niċċelebrawha f'Diċembru, rid nisma' wkoll li apparentement iċ-ċrif ta' Santa Claus tlieta minnhom jibda isimhom bid-D, Dancer, Dasher u Donner. Ifhem, kieku ġiet li dik id-domanda ta' Santa Claus żgur ma kienx jirnexxieli naqtaħħa u nġiba tajba. Jien wasalt biex insellmilkom però qabel ma nħallikom illejla nixtieq ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi, grazzi tal-li żara kienu qegħdin jipprovdu l-ħwejjeġ tal-lejla u nfakkarkom li għandna kompetizzjoni flimkien ma' Benessere Spa li terbħu trattamenti biex tirrelassaw. Kull ma tridu tagħmlu għal titħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv u hemmhekk issibu domanda sempliċi li tridu tirrispondu. Intukom 3 għażliet x'tistgħu tirrispondu u dejjem provaw għażlu r-risposta tajba biex ikolkom ċans li intom tkunu rebbieħa. Grazzi għal Benessere Spa. Il-lejli tajjeb, grazzi tal-li kontu miegħi u niltaqgħu għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Eva Garden. Oriental.
F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.